Illum kienet ġurnata importanti ħafna l-pajjiżna. Ġurnata fejn il-bord tal-era approva il-permess ambientali għall-impjant tal-gas ta' Delimara. Dan wara li saru numru ta' studji intensivi fuq l-arja, fuq l-aspett marittimu, fuq il-riskju u safety u fuq il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha. Aħna sodisfatti li permezz ta' dan il-proġett l-emissjoni se jkun qed jonqos bin-nofs, it-trapp miċ-ċumnija se jonqos b'9%, is-CO2 se jonqos 1,600,000 tunnellata fis-sena u it-tariffi se jibqgħu irħas fit-tul. Tajjeb ngħid ukoll li permezz ta' dan il-proġett se nagħlqu darba l dejjem il-Marsa Power Station li se tiġi riġenerata kif ukoll l-impjant ta' Delimara 1 impjant li nbena fis-snin design. Aħna gburin dan il-proċess tant kompless din il-qalba tant importanti dan huwa proġett ekonomiku, soċjali u aktar ambjentali.